Il-ħtieġa tar-raba' vapur u l-bżonn immedjat ta' pjan reġjonali għal Għawdex huma fost id-diversi proposti li semmew mill-GTA fid-dokumenti li ġie mressaq għal baġit tas-sena d-dieħla. Bl-Assoċjazzjoni Ewropea tat-Turiżmu tiffoka fuq proposti għal konnettività aħjar bejn iż-żewġ gżejjer, il-ħarsien tal-ambjent u t-tiskieħ tal-prodott turistiku. Fid-dokument preżentat lill-midja, il-GTA tisħaq li Għawdex għandu bżonn ir-raba' vapur biex tissaħħaħ il-konnettività. Dan il-bastiment għandu jieħu post in-Nikolaus li bħalissa qed jinkera mill-Gvern bi spiża ta' 13,000 euro kuljum. L-aħħar investiment maġġuri fil-vapuri tal-GoZo Channel kien sar minn Gvern Nazzjonalista bil-bini ta' 3 vapuri ġodda, dan fil-waqt li kienu nbnew terminals ġodda b'fondi Ewropej. Fejn tidħol konnettività bejn Għawdex u Malta, il-GTA qed tipproponi li jissaħħaħ is-servizz eżistenti tal-Fast Ferry u jibda l-iżvilupp tal-airfield għall-ajruplani fixed wing. F'dak li għandu x'jaqsam mal-ambjent, id-dokument isemmi l-urġenza li tinħass għal pjan reġjonali u policies illi jħarsu l-karatteristiċi tal-villaġġi Għawċin. Dan fil-waqt li għandhom jitneħħew l-inċentivi fiskali għal beħ ta' proprjetà biex din tinbidel f'appartamenti. Bil-GTA tisħaq li l-inċentivi għandhom ikunu favur restawr ta' binjiet antiki u biex jitħarsu postijiet f'żoni UCA. Intant proposti oħrajn li resqet il-GTA jinkludu il-bini mill-ġdid ta' triq ta' Marsalforn, il-ħolqien ta' niċeċ turistiċi ġodda u l-investiment fit-taħriġ tal-ħaddiema. Dan flimkien mal-ħtieġa immedjata li l-Gvern ma jibqax f'kompetizzjoni diretta mal-privat fejn jidħol postijiet tax-xogħol.